Waqt il-programm Extra fuq ix-xandir nazzjonali, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għamel kważi programm sħiħ jattakka lill-Partit Laburista. Fl-isfond tal-firda li għadha tippersisti fil-Partit Nazzjonalista, tant li mindu Grech sar kap irriżenjaw aktar minn 3% tal-Kunsilliera Nazzjonalisti mill-partit, Grech rid ipinġi storja ta' ġlied fil-Partit Laburista. Skont Bernard Grech fil-Partit Laburista hemm mixqu għax ix-xufiera tal-Ministri ma jitkellmux bejnietom. Jiena ninnota kollox. Tajjeb, anka drivers tal-Ministri parkjati ħdejn il-Parlament ma jitkellmux bejnietom ħafna minnhom. Mhux ċajta. Bernard Grech għamel din id-dikjarazzjoni fl-istess ġimgħa li Times irrapportat li Adrian Delija rrifjuta li jkun parti mix-shadow cabinet ta' Bernard Grech. Grech li sar kap wara li kien appoġġjat mill-establishment nazzjonalista u mbuttat mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil biex jitwarrab Delija, prova jiskonġra billi attakka lill Prim Ministru Roberta Bela. U dan poġġew hemmhekk, mhux ovvja li poġġew hemmhekk, inti ma tafx sejvja li poġġew hemmhekk u x'hekk trid ngħid. Grech li jżomm madwaru deputati bħal Jason Azzopardi, Carola Collina, Beppe Fenekadami u Chris Sajt kompla jiddefendi l-establishment nazzjonalista u mistoqsi dwar fejn huma l-uċuħ ġodda fil-partit immexxi minnu Bernard Grech laqa għal Lawrence Gonzi. Li daw l-istess nies, marx joqgħod insemmi nies, ma kulħadd jaf minn huma l-parlamentari. Issa f'daqqa waħda se jkunu kapaċi ibidlu u jixprunaw il-Partit Nazzjonalista l qoddim u jagħmluha l-aħjar partit li hawn fil-qfil. Ħaġa il-premessa tiegħek fil-waqt illi qed nifhem kif qed tasal fl-argument tiegħek naħseb tlaqna minn premessa żbaljata. Dwar is-sitwazzjoni finanzjarja mwera li ilu fiha l-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech għalhekk. L-ewwel ħaġa anke l-pajjiż għandu d-dejn. Forsi il-Partit Nazzjonalista għandu l-miljuni, il-pajjiż għandu l-biljuni. Fil-programm ftaħar li ġabar ftit aktar minn 300,000 euro, inqas minn nofs is-somma li kien ġabar fl-ewwel maratona ġbir ta' fondi Adrian Delija. Irnexxielna niġbru is-somma ta' 307,000 euro. Intant waqt il-programm il-preżentatur Xavier Balzan ġibidlu l-attenzjoni fuq klixes li beda jsemmi u f'mument minnhom il-preżentatur talab lil Bernard Grech konkretament x'jagħmel dwar l-imxija bi Grech jagħti tweġibiet xotti. Ma skribitx ġifieri x'nagħmlu. Nagħlqu r-restaurant x'nagħmlu. Dik hija miżura inizjali.